Mal-485 tarbija fis-sena jkollha tiddaħħal għal kura intensiva fit-taqsima Neonatal and Pediatric Intensive Care Unit, magħrufa bħala NPICU. Dawn it-trabi jdumu hemm medja ta' 17-il jum. Dwar dan tkellem is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul f'opinjoni pubblikata fuq il-Gazzetta Kulħadd dwar il-ħidma tal-Gvern biex jiġi introdott li speċjali għal ġenituri ta' dawn it-trabi ta' twelid li jkollhom jiddaħħlu għal kura f'din it-taqsima. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul li huwa inkarigat bit-tfassil ta' din il-miżura ta' ħarsa lejn il-ħidma li diġà twettqet s'issa wara konsultazzjoni pubblika li saret. Li għamilna bħala gvern huwa bdejna niġbru l-istatistika biex ikonna stampa ċara ta' x'inhi s-sitwazzjoni u jirriżulta illi average ikun hemm ta' 485 fis-sena illi kull tarbija again qed nitkellmu fuq average ta' 17-il ġurnata qabel toħroġ mill-din l-emerġenza tat-trabi ħansejħula hekk u allura issa flimkien ma' l-imsieħba soċjali rridu nkomplu niftħu din id-diskussjoni biex ikonna miżura b'saħħitha, miżura li vera tkun qed tgħin lil dawn il-ġenituri. Ellul sqar li tfassil ta' din il-miżura se jkun qed jieħu forma simili għal dik tal-miscarriage leave li dwaru hemm konsultazzjoni pubblika. Ħaniskattaw b'konferenza nazzjonali fejn ħaniġbru lill-professjonisti għax irridu nitalmu xi tfisser din eżatt din is-sitwazzjoni u ħanisimgħu wkoll mingħand min għadda minnha biex hemmhekk imbagħad inkomplu maddejjin bil-laqat mal-pubbliku, mal-professjonisti biex l-aħħar mill-aħħar immorru quddiem l-imsieħba soċjali ħalli jkollna miżura li tkun waħda informata u li verament tkun ta' sosten. Is-Segretarju Parlamentari nnota kif din il-miżura hija fost miżuri oħra li jmorru lil hinn mill-Manifest Elettorali Malta flimkien, iżda li nibtu frott id-dialogu man-nies. Ellul semma wkoll kif id-deputat Laburista Romil Dażar qajmet din id-diskussjoni fuq l-aġenda nazzjonali se tkun involuta fil-proċess tal-implementazzjoni tagħha. Din il-miżura tfisser illi dan il-gvern qed jagħmel politika tan-nies, jiġifieri jekk inħarsu lejn il-miscarriage leave, lejn din il-miżura u riformi oħra bħal dik tat-Tribunal Industrijali mhumiex qegħdin fil-manifest elettorali imma ġew imnebħa minn diskussjonijiet man-nies.